Meta tant neħtieġu dinamiżmu missjonarju li jġib melħ u dawl fid-dinja, ħafna lajċi qed jibżgħu li xi ħadd jistedinhom iwettqu xi ħidma apostolika u qed ifittxu li jaħarbu minn kull impenn li jista' jeħdilhom mill-ħin liberu tagħhom. Illum, ngħidu aħna, sar diffiċli ħafna nsibu katekisti mħejjija tajjeb għal parroċċi u li jippreservaw fil-ħidma tagħhom għal att ta' snin. Imma xi ħaġa tixxibaħ qed tiġri fis-saċerdoti li saru ossessjonati fil-ħin personali tagħhom. Dan spiss ġej mill-fatt li ħafna persuni jħossu l-bżonn kbir illi iżommu l-ispazji tal-awtonomija tagħhom, bħalli kieku il-ħidma ta' evanġelizzazzjoni kienet xi velenu perikoluż flok tweġiba ħinja għall-imħabba ta' Alla illi isejħilna għall-missjoni u jisaħħaħna biex nagħmlu l-frott. Xi wħud jirreżistu milli iduqu sal-aħħar il-gost tal-missjoni u jibqgħu imxaħxħa fass li jipparalizzhom.